Minkejja li l-Partit Nazzjonalista għandu mal-25 miljun euro f'dejn, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia reġa' sostna li ma fiha xejn ħażin li se jieħu paga doppja. Dan bil-kontra tal-kapijiet preċedenti kif kienu ddeċidew li ma jeħdux paga ta' kap tal-Partit u jżommu dik ta' kap tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista kien ilu jsiba diffiċli biex ħallas il-pagi tal-impjegati tiegħu tant li f'Marzu li għadda ġie żvelat li l-kumpanija DB kienet qed tħallaslu l-pagi ta' żewġ uffiċjali għoljien tal-istess partit. Jiena ma neskludix illi min qed irendi xogħol jitħallas tiegħu. Ma neskludix għattax jekk xi ħadd ikun qed iwettaq xogħol. Ma neskludix li għandu jitħallas, anzi ma nara xejn ħażin li min jaħdem jitħallas jekk qed tissuġġerixxi li min jaħdem m'għandux jitħallas, dik hija opinjoni tiegħek. Meta kien mistoqsi jekk ħossu skomdu li se jkun qed jieħu siġġu ta' deputat li qed jiġi akkużat bi prattiċi illeċti fejn allegatament uża prokuri b'firem folot sabiex jiġbor għexieren ta' dokumenti tal-vot, Delia ddefenda dan kollu. Din il-prattika li ġiet deskritta bħala ħadma f'rapport intern tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista sabet il-kundanna ta' bosta membri fil-Partit Nazzjonalista, fosthom tad-Deputat Nazzjonalista li se jaħdar l-iskandlu bħala wieħed ċokkanti u talab investigazzjoni interna. Saħansitra l-President tal-Kumitat Amministrattiv Kerry l-Aquilina safa fil-mira ta' bosta attakki u teddid wara li ddikjara li jrid ilaqqa b'urġenza il-Kumitat sabiex jiddiskuti lil Jean Pierre Debono. Fid-dawl ta' dan ir-rapport, membru tal-Eżekuttiv Ġenerali Gallia qalet li l-elezzjoni li waslet għall-ħatra ta' Adrian Delia bħala kap għandha tiġi ddikjarata nulla u tinħatar inkjesta sabiex tinvestiga aktar fid-dettall. Assolutament ma hemm ebda allegazzjoni wis inqas dubju wis inqas. Rapport tal-Kummissjoni Elettorali. Ir-rapport tal-Kummissjoni Elettorali jgħid illi kien hemm xi issues proċedurali illi ma impinġew xejn fuq il-proċess elettorali allura derila illi pratikament m'għandha tagħmel xejn illi għandu jimpinġi fuq il-proċess elettorali. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista ddej b'eżerċizzju biex jistabbilixxi kemm kien hemm nies li ffirmaw il-Prokura biex ikollhom il-vot tagħhom miġbur minn terza persuna.